Tony Drago, il-leġenda ta' snooker magħruf internazzjonalment bħala it-Tornado għal-ħeffa tiegħu fil-logħba. Passat mimli suċċessi f'kompetizzjonijiet internazzjonali u minkejja li llum kiber fi żmien, Drago għadu xorta waħda kompetittiv fil-kategoriji tas-seniors. Minn barra hekk, u regolarment jiġi mistieden jipparteċipa f'kompetizzjonijiet riservati għal-leġġenti ta' snooker, inkluż waħda fl-aħħar jiem fejn ħareġ bl-unuri kollha. One News iltaqa' ma' Tony fl-Akkademja ta' Snooker fil-Ħamrun fejn qasam magħna din l-aħħar esperjenza tiegħu li saret fil-Crucible Sports and Social Club f'Reading, l-Ingilterra fil-bidu ta' dan ix-xahar. U kien mistieden jipparteċipa fl-ewwel Legends League 900 li ġie organizzat għall-inawgurazzjoni tal-istazzjon ġdid Pluto Snooker 900 TV, iddedikat kompletament għall-logħba ta' snooker. Drago, li kien ikklassifikat fin-numru 10 fid-dinja, irnexxielu jirbaħ it-tlet logħbiet tiegħu u jiġi ddikjarat rebbieħ tat-tournament round robin bejn 4 plejers ta' fama dinjija, inkluż iċ-champion tad-dinja tal-1986 Joe Johnson li spiċċa fit-tieni post. Iż-żewġ parteċipanti l-oħrajn kienu champions tad-dinja tal-1991 John Perritt u l-eks numru 2 fid-dinja Tony Knowles. F'din il-kompetizzjoni l-kompetituri nataw punt kull frame mirbuħ, bid-Drago jitlef biss frame wieħed mit-tlet logħbiet. Skont ir-regoli ta' Snooker 900, kull frame ma jistax jieħu aktar minn 15-il minuta, bil-plejers iridu jilagħbu l-kolb tagħhom f'inqas minn 20 sekonda bla alloġġ. Lil Drago staqsejnieh jekk il-fattur tal-ħin kien xilab favuru jew le, fejn huwa ammetta li plejers oħra jaffettwhom fin-negattiv għax tiżdied il-pressjoni fuqhom, mentri din għalih kienet xi ħaġa normali għalkemm ikun hemm ċirkostanzi meta anke hu jidħol f'dubju. Dejjem ħadd tkun favorija, però jiena xorta għalkemm favorija, ifhimni xi kultant ikun hemm kolpi diffiċli, perkasu darba minnhom insertajt kelli sewda u blu bdejt niddeċidi li mal-aħjar jibblipjalek u titfixkel. Imma ovvjament jiena dejjem favorit biex shot clock ma' kulħadd anku. Il-prestazzjoni ta' Drago ġiet infaħra fuq siti dedikati għas snooker, fosthom Snooker Legends li rrimarkat li The Tornadoes Still Got It. Fil-Crucible Drago wkoll ħasem f'waħda minn żewġ logħbiet speċjali kontra l-istilla Jimmy White, kif ukoll kontra 7 plejers ta' fama f'knockout li ntrebaħ miċ-champion Ingliż tal-1977 Patsy Fagan.